Aħna l-Maltin marrufin li bizlin u li f'kollox tajbin nejnu l-minnu fil-bżon netimaw l-minnu bil-ġuħ, pero għanna difett u rridu nammettuħ. Kif kienet qalet Kjara, isma' niftit ħabib, intu wieħed li tħobb terfa' ħafna is-salib mhux tiegħek. Għax tiegħek trid taħbieħ, tamilla ta' birruħek li għandek kollox sabiħ li jien perfett u tħalli kollox jitir marreħ jiġi kollox wartu żgħar u tiegħek ittieħ lill-proxmu. Imma l-proxmu minnu, il-proxmu suppost dak li tallimna nejnuħ mhux inkisruħ. Jew inkomplu nafġuh billi nerfawlu salibu u jbagħad inħalluh. Mhux vera? Mela prova l-kontrarju, ftakar li intu kol trid titla tella tal-Kalvarju. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera li fimt. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera li fimt. Ara dak illum xi gawdi l-frott ta' meta kellu l-poter għax żgur kien korrott. Ara liħor kif intela kollu tpinġija mhux bil-fors taf minnu dak. Żgur immexxija narra ħtiela u nieżel minna u kull filgħaxija. Ħadd ma jgħidlu xejn għax biċċa waħda mal-pulizija u dik għadha tiżżewweġ diġà separata. Tiġġarra mal-lejl u riqda matul il-ġurnata u li kien magħha mhux li ħawat mill-ħanut. Iva dak hu dak mattalija poġġut lanqas ħaq dawk it-tfal. Ħadd ma jieħu ħsiebhom m'għandhom xorti jekk jafu minnhom missierhom għadhom qas jidhru. Diġà sfrattati, basthomhom u missierhom kollhom avukati u le ma tarrax fuq in-nies ma ngħidu xejn. Aħjar talaq ħalqek u tifhem ir-refrejn. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera li fimt. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera li fimt. Nimxu mar-reliġjon, niftaħru li aħna nsara, devoti ta' vera l-ħadd ma rridu ħsara. Ħafna minna kuljum il-qudies, ħafna minnhom hemm ġew stess jgħidu bin-nies isma' l-hawn. Alla ħares ngħidlek ġara taf li dik m'għadix ma' tagħha u poġġiet ma' mara aktar minn ġungla. Tibda tara l-ħdura li jom li tkun gej marda mhux natura. Ajma ġej li jilabhom tiegħu ma baqalu xejn, familja bil-ġuħ u fallu ġoddejn. U dak ta' 18 Alla jbierek bir-relief, karozza wara l-oħra min jaf kif. Storja wara l-oħra jekk nibdew ma nefu qatt li nġorru salib ta' ħaddieħor. Danna jibqa' fatt mela jien inġor salibi u inġor salibek u tistaġeb ħadd għax għadha jmiss lilek. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera li fimt. Salib ħadmu minnajru kulħadd irid itella u t-tella tal-Kalvarju tiegħi nġorru jien u tiegħek ġorru int. Dan huwa kliem sagru nispera